Bosta kittieba jiktbu l-istejjer u l-poeżiji, u xi kittieba imbagħad jiktbu dwar il-kitba. Fir-rokna li jmiss se niltaqgħu ma' Dr. Josette Attard li se taqsam magħna xi riflessjonijiet dwar l-estetika letterarja. L-estetika l-ewwel nett hija il-mod ta' kif tħares lejn xogħol artistiku b'mod ġenerali. Issa il-mod filosofiku li tħares lejn ix-xogħol artistiku, però letterarja huwa il-mod filosofiku kif tħares lejn xogħol letterarju. Pereżempju, il-valuri ta' xogħol ta' romanz, il-valuri letterari li jagħmluh propju letterarju, jiġifieri x'inhu dak li jagħmlu letterarju. Jew inkella nistgħu nieħdu x'inhu dak li jagħti l-ħajja lil karattri fir-romanz. Huma l-emozzjonijiet, huma d-deskrizzjonijiet, huma il-perċezzjoni tagħna ta' karattri, ta' dawk il-karattri differenti li huma ppreżentati fir-romanz. Il-karattri fir-romanz nafu li huma fittizji, pereżempju. Allura aħna nqisuhom bħala karattri fittizji u nifqu hemm jew indaħluhom fid-dinja reali tagħna. Jew inkella aħna nidħlu fid-dinja fittizja tagħhom. Dawn huma kollha aspetti estetiċi li huma diskutibbli ħafna llum il-ġurnata, speċjalment barra minn Malta, jiddiskutu ħafna dawn il-punti estetiċi. Dejjem trid tara x'inhu dak li jagħmel xogħol letterarju sabiħ, is-sabiħ tiegħu għalhekk l-estetika, meta ngħidu xogħol estetiku, l-aspett tas-sabiħ fix-xogħol letterarju fih innifsu. L-istorja tal-estetika letterarja Maltija bdiet meta fis-seklu 19 bdew isiru konxi iktar tal-aspett filosofiku tal-letteratura. Fil-fatt estetista l-ingredjenti importanti tiegħu huma l-filosofija u l-kitba letterarja, u esponenti ewlenin fis-seklu 19 tal Malta huma Gian Anton Vassallo u Nicola Zammit. Kien hemm oħrajn li kitbu xi ħaġa żgħira wkoll inqas, imma Gian Anton Vassallo u Nicola Zammit kitbu ħafna iktar. Hemmhekk bdiet qisha formalment il-kitba tal-estetika letterarja Maltija. Però qabel jiena fil-pubblikazzjonijiet li għandi dwar l-estetika għandi 3 pubblikazzjonijiet. Fil-fatt waħed minnhom huwa hekk jismu l-istorja tal-estetika letterarja Maltija. Jiena provajt immur iktar lura u qabel kien hemm xi ħiel, kien hemm pereżempju l-Konti Ċantar fid-daħla ma kellux l-idea li jikteb xi ħaġa estetika dan, imma kiteb Koronella l-Madonna dan u fid-daħla tagħha insibu xi ħiel żgħir dwar l-estetika, il-lingwa estetika fil-poeżija. L-istess pereżempju nieħdu l-leksikon ta' Michel Anton Vassalli qabel ukoll is-seklu 19. Fil-bidu fid-daħla tal-leksikon jikteb paragrafu, Minister Asbar paragrafu żgħir dwar il-lingwa poetika. U hemmhekk għandna l-ewwel ħiel tal-kitbiet estetiċi. Ftit xhur ilu ippubblikajt ktieb li huwa antoloġija ta' studji dwar l-estetika, huma studji li bil-Malti, bl-Ingliż u għandi studju ieħor bit-Taljan. Biċċiet minnhom illimitajthom għal kittieba Maltin, però tal-Ingliż ħriġt il-barra ma bqajtx marbuta fil-isfond Malti, imma ħadthom iktar mill-aspett letterarju filosofiku. Fih ġbart ċerti studji li kont tajt f'konferenzi diversi għalhekk b'lingwi diversi wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.